Il-Partit Nazzjonalista hu preparat biex imexxi lil dan il-pajjiż il qudiem u xhieda ta' dan huma l-ħafna ideat u proposti li ħareġ bihom fl-aħħar snin, ideat li tant kienu tajbin li wħud minnhom saħansitra kienu kopjati mill-Gvern Laburista. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kien intervistat matul il-programm Extra fuq ix-xandir pubbliku fejn seta' anke jispjega f'aktar dettall l-impenn tal-partit immexxi minnu biex ikun gvern alternattiv aħjar minn dak ta' bħalissa. Maħniex le se nkunu qed nitkellmu biss fuq korruzzjoni, x'illum kulħadd jaf li dan huwa gvern korrott, ma nkunu qed nitkellmu għaliex issa grey listed, kif se noħorġu l-Malta mill grey listing. Xi pjan għandna, se nkunu qegħdin nitkellmu xi pjan soċjo-ekonomiku għandna, xi pjan għandna għall-qasam tas-saħħa, xi pjan għandna għall-qasam tas-saħħa mentali, xi pjan għandna għall-qasam tal-housing f'dan il-pajjiż, xi pjan għandna biex nikkumbattu l-għoli tal-ħajja li dal-gvern ma qed jagħmel xejn fuqha. Xi pjan għandna għall-allima tagħna, l-edukaturi, l-edukazzjoni, xi pjan għandna għal kull settur. Bernard Grech qal li għall-kuntrarju ta' Roberta Bela li jara lil kulħadd dubbien għax ma batix tant li kien jaqla 17,000 euro fix-xahar, il-Partit Nazzjonalista għandu pjan ċar li jista' jtejjeb ħajjet in-nies u fejn flus il-poplu jintefqu bilha qal. Mistoqsi dwar it-titjib fil-popolarità li l-Partit Nazzjonalista għamel fl-aħħar ġimgħat kif indikat fl-istħarriġ ta' tmiem il-ġimgħa u qal li dawn ir-riżultati jżidu fuq ir-responsabilità għax ifissru l-ħtieġa li l-partit ikompli jaħdem lejl u nar biex jispjega il-viżjoni tiegħu. Jien għandi responsabilità illi nagħmel outreach il dawn in-nies u qed inkellimhom u qed nipprova niltaqa' magħhom u qed niltaqa' ma' ħafna minnhom biex jien nispjegalhom kif nistgħu nkunu aħjar għax għandhom id-dritt illi jivvotaw għal gvern aħjar imma li verament ikun gvern aħjar. Fil-waqt li rikonoxxa ċertu ġid li sar fl-ekonomija ta' pajjiżna, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li qed jibqa' jħoss il-polz tal-poplu, partikolarment ta' dawk li xorta għadhom mafusin sew mill-pjaga tal-għoli tal-ħajja u mhumiex ilaħqu. Għaldaqstant u spjega kif bil-proposta tal-living income fost oħrajn, gvern ġdid nazzjonalista se jkun qed jara li kull Malti u Awċi ikollu liħ diċenti fil-waqt li jnaqqas il-piżijiet ħalli kulħadd jgħix aħjar. Il-viżjoni tagħna hija viżjoni li hija bbażata fuq diversi saqajn, hija viżjoni li tikkumpensa, hija viżjoni li nafu x'qegħdin nagħmlu. Mhux aħna nagħtu l-flus biex nippruvaw insolvu momentarjament, il-gvern nazzjonalista dejjem kien gvern li jtik il-qasba mhux il-ħuta, fejn hemm bżonn nitik il-ħuta wkoll. Imma mhux ċekta mit-euro daqshekk u ninsewk. Min-naħa l-oħra l-gvern ta' Roberta Bela qed jażel li jkompli bis-serq mill-kontijiet tad-dawl u l-ilma. B'kuntrast gvern ġdid nazzjonalista jagħti lura l-flus kollha li nsterqu minn bwiet il-poplu. Dwar l-impenn biex joħroġ lil pajjiżna mill-Grey List, Bernard Grech qal li se jkun qed jaħdem jitfit mal-istituzzjonijiet kollha u mal-poplu biex isem Malta u Għawdex tagħna jerġgħu jingħataw l-unur li jixirqilhom. U dwar il-bilanċ bejn l-iżvilupp u l-ambjent, spjega li l-iżvilupp se jibqa' dej fejn meħtieġ u ma jagħmilx bħal gvern Laburista li bbaża l-ekonomija fuq il-kostruzzjoni biss. Minflok gvern ġdid immexxi minnu se jara li jintroduċi pilastri ekonomiċi li joħolqu l-ġid mingħajr impatt fuq l-ambjent. Ejjew nagħmlu pajjiż sabiħ. Dak li rrid jien mhux sabiħ biss li u l-widien dak huma importanti, imma anke l-pjazzez it-toroq fejn taħdem. Irridu konna post sabiħ, ejjew morru għall-estetika, mhux nagħmlu biss niżviluppaw biss għall-bżonn biex nagħmlu aktar flus, imma niżviluppaw ukoll għas-sabiħ. Simon Kassar, Net News.